Fl-aħħar leġislatura l-Ministeri tas-Saħħa tal-Finanzi u dak tal-Familja wkoll taw xogħol lil Global Translation Solutions, il-kumpanija li tagħha direttur iben l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi. Dan kollu sar magħruf l-aħħar jiem wara li kien żvelat ukoll li l-uffiċċju tal-istess Gonzi kien ta' xogħol lill-kumpanija fejn ibnu kien direttur. Bekk sa issa huwa konfermat li kienu 8 il-Ministeri fl-aħħar leġislatura li taw xogħol lil din il-kumpanija, f'ħafna każi b'direct order. Ministeri oħrajn kienu l-Ministeru tal-Affarijiet Ewropej, il-Ministeru tad-Dialogu Soċjali u l-Ministeru tal-Ekonomija u dak tal-Ambjent, jew jekk mhux huma direttament entitajiet li jaqgħu taħthom. Bekk issa l-ammonti li ħadet il-kumpanija li hemm Gonzi involut fiha m'għadhomx il-ftit mijiet ta' euro kif kien hawn min prova jagħti l-impressjoni, iżda bdew ilaħqu l-eluf ta' euro. Fosti traduzzjonijiet li għamlet il-kumpanija kien hemm diskorsi tal-istess Lawrence Gonzi u traduzzjoni tal-baġit moqri minn Tonio Fenek.